Nil-qakom għal program jihur ta' IBS News. Jina Sandra, un lumin ximkien partikolari edin l-Ingilterra u koll irnexxi li nagħmel IBS News. Għal dawk li xtaqgħu jħelsu minni iva tlaqt good riddance, ġifieri ma xorta nibqa' nagħmlilkom il-video ħandejjaqkom minn indejja. Illum kien hemm xi nies li qaluli għax ma titkellem fuq dawn l-immigranti li qed jiġu hawn Malta u ovvjament fuq il-petition li għaldejja bħalissa online tal-Patrioti Maltin. Mhix problema nilqaħa l-isfida. Issa, din il-petition diġa laħqet 30,000 ruħ li diġa iffirmaw. Issa, qiegħ nkunu naqra pożittivi, jiena ma nemminx li hawn Malta hawn 30,000 razzist. Il-problema tal-Maltin hija li skont huma qed niġu bbombardjati minnhom. U sa ċertu punt naqbel. Għalfejn sa ċertu punt? Għaliex fejn ridu aħna bħal fil-każ ta' dak il- l-Afrikan li kienet jaħdem ma taż-żibel għal 1,20 sija u mbagħad ma ġiex imħallas hemmhekk okej oġbuna. Imma il-problema li qed nara anke mill-kummenti hija li n-nies qed iħossuhom weħidhom. In-nies mhux qed iħossuhom protetti mill-gvern. Qisu kulħadd jaffe ċar-rasu. M'aħniex qed inħossuhom protetti ġo darna xi djar jaqgħu fuqna, m'aħniex inħossuna protetti fit-toroq għax jew jattakkawna jew ikun hemm xi annimal ħan ngħidulu hekk li jiġi joqgħod jikxef partijiet ta' ġismu bħal ma kien quddiem it-tfal u jiġi jitmejjel, m'aħniex qed inħossuna protetti at 360 degrees. Dik hija l-bażi ta' dak kollu. Jiena nemmen li daw in-nies li qed jiffirmaw, ħafna minnhom qed jiffirmaw mhux għax huma razzisti, imma għaliex qed iħossuhom weħidhom. Qed iħossuhom mhumiex protetti. Allura b'dan il-mod, in a way, qed jaraw kif jipproteġu huma lilhom infushom. Forsi mhux l-aħjar mod, però qed jagħmlu xi ħaġa. U l-gvern għandu jindirizza din l-ajta din il-karba ta' daw it-30,000 ruħ li iħossu li l-gvern għandu jindirizza din is-sitwazzjoni. Personalment jiena nara li l-problemi ta' Malta mhumiex l-immigranti li jiġu, il-problemi ta' Malta huwa one in-nuqqas ta' ġustizzja all around li hawn Malta. Jiġrix jiġri minu fit-tort jibqa' għaddej bija. Jella ma jistax ikun. Iż-żgħar jibqa' jaqla u min jisraq, min joqtol u min jkisser jgħidulu proset kważi ituh jaħdulu bideħ, jgħidulu grazzi. Do it again, bħal ma ġara u bħal ma rajna f'daw l-aħbarijiet dal-aħħar. Dik hija l-problema li l-gvern irid jindirizza. Ma jistax il-gvern jgħix qisu ġo babil għalih u l-poplu ifendi għar-rasu. Ma tistax tħalli l-poplu ifendi għar-rasu. Il-poplu irid iħossu protett mill-gvern tiegħu. U protett mhux għax jaqbes għalik jew itik xogħol li għax tafu, għax ivvutajtlu. Jiena dik qatt ma qbilt magħha, inti tieħu x-xogħol bil-mertu. Għax jekk inti qed tieħu x-xogħol għax ivvutajt il-ċertu ministru, qed tirvina l-affari għal erba' darbiet għaliex qed tagħti servizz li m'intix kapaċi tagħti. In-nies qed jirċievu servizz skadut, ħadd post xi ħadd ieħor li qabli kien kapaċi jagħmel dak ix-xogħol u inti probabbli wara ftit tispiċċa mdejja f'dak ix-xogħol għax ma jkunx il-dik tiegħek. Jiġifieri dik hija naħseb il-raġuni wara daw il-ħafna firem f'din il-petition. Mhux għax għaw in-nies razzisti, jiena narhom il-Maltin, iva jgħinuhom il-barranin, jgħinuhom l-Afrikani, qatt ma rajt Malti personali fir-ħajja ta' kuljum jaqbatu jagħti jew whatever, jiġu iva skjavizzati dika fatt u dik hija ħaġa oħra li iva tittieġi indirizzata. Dawn in-nies għandna bżonnhom għal ċertu xogħlijiet, iridu jiġu tutelati wkoll għaliex jekk inti qed itik 1 euro issija tax-xogħol li qed tagħmel, ovvjament mhux ħad tgħaddi u mbagħad sforz disprament ħad tagħmel xi ħaġa oħra. U ovvjament iridu kunu in a way ikkontrollati. Jekk inti ġejjaw biex taħdem tajjeb, il-Maltin min jaħdem u min joqgħod sew ikun tal-ima kulur ikun minn liema pajjiż ikun, qatt mednilu xejn. Jiġifieri dik hija xi ħaġa li ninnota issa bli nieħu żbalta. Imma li id-nies id-dejja omija li dak li jkun jiġi hawn Malta mingħajr rispett u ifarraq u jkisser mingħajr ma jieħu ġustizzja. Il-raġuni hija li at the end hawn Malta l-ġustizzja la qed joħodha l-Malti, la l-barrani ħadd. Kulħadd ifendi għar-rasu, qegħdin ġo ġungla.
anka di situazzjoni tal-Covid, ħadd m'għandu idea x'qed jagħmel. Iħalluna nfendu għar-rasna, iħalluna nagħmlu li rridu, meta tħalli bniedem jagħmel li jrid, diżastru ħajkollok, irid ikollok direzzjoni, irid ikollok linji gwida, ma xiex timxi. Dan jiġu jkellek tifel u tħallih jagħmel li jrid. Jgħat ħallih jagħmel li jrid illum l-għadha u pitada fl-aħħar jitla' fuq rasek. L-istess il-poplu tittih direzzjoni, tittih liġijiet u tittih konsegwenzi. Ma tistax toqgħod tħalli kulħadd free for all biex taparsi tintogħob, għax bħal meta taraw bħalissa din is-sitwazzjoni fejn kulħadd irid jintogħob, laħqet il-pik tagħha qegħdin ġo ġungla. Fejn ħafna nies qed jiddejqu għax in-nies iħobbu l-ordni, in-nies iħobbu d-dixxiplina. Però ma nippretendux li d-dixxiplina taqam is-sema. Aħna bħala poplu rridu nagħmlu l-għalmu tagħna. Ma nippretendux li jkun il-Prim Ministru jgħidilna li għandna libsu maskla, tittagħmilha int. Issa wasal il-ħin li l-Maltin mhux jieħdu mill-pajjiż, iridu jagħtu lura. U dan tibda minn fuq nett, għax l-iktar li ħadu qiegħu nkunu onesti, kienu ta' fuq nett. Imma aħna żżar la rridu naqbżu lilna nfus għax m'hemm ħadd jaqbeż għalina s'issa. Mela naqbżu għalina wkoll. U naraw li nagħmlu dawk l-affarijiet biex naqbżu għalina nfusna. Bħala kollettiv, bħala soċjetà, l-iskop tagħna f'dawn ix-xahar u nofs li baqa u li aħna wara nippruvaw innaqsu n-numru tal-każijiet tal-COVID. U biex fl-aħħar l-iktar l-iskop ta' kulħadd bħala soċjetà niġu nitmejlu jekk intix laburist jew nazzjonalist, ma toqgħodx lid-darba, l-iskop aħħari tagħna l-Maltin irid ikun li t-tfal ikunu l-iskola fit-30 ta' Settembru. Dik trid tkun l-unika ħaġa għall-ewwel darba forsi li taqgħadna biex aħna naħdmu favur u liedna. Ħafna jgħidu li uliedhom huma l-aqwa ġid li għandhom mela qruwa di. Naħdmu biex bħala kollettiv naqbżu għal futur ta' wliedna. Il-futur ta' wliedna jinsab fl-edukazzjoni, bl-edukazzjoni biss tista' timxi l-fuq, tista' tieħu dik li jgħidu la social mobility, mela inti trid iva tagħmel is-sagrifiċċju tiegħek diġà għamilna 3 xhur sagrifiċċju. Issa ħadd mhu qed jitlob lockdown il-ħadd. Ma jiffordjawhiex la bħala pajjiż, la bħala persuni għas saħħa mentali. Din ma naqbilx magħha. Imma bħala soċjetà rridu naqdmu bħala grupp biex in-numri jonsu u jekk taraw anka f'siġġimat x'għamilna fl-ewwel wave kif naqqasna n-numri. L-istess ħaġa nerġa' nagħmluha f'id-darba li ngħidwa kif inhi t-tieni wave, jgħidu x'jgħidu n-nies u l-uniku għana ħari tagħna u li nieħdu ħsieb it-tfal tagħna, li t-tfal tagħna ikunu safe l-iskola f'Settembru. Għaliex dik hija l-unika riżorsa li għandu l-pajjiż, il-human resources, in-nies. Jekk inti n-nies ma tedukahomx, ma tijomx edukazzjoni xierqa, ftit hemm ċans li jkunu aħjar milli huma. U jekk tħares madwarek kellna nies li studjaw għal snin twal li għamlu ngħidu sahom 5 Tabil 4s, u wkoll qas jafu jużaw moħħhom, jemnu kull ma jaraw fuq Facebook, jibbilgħu kull ma jgħidulhom, ma jikkritikawx. Aħseb wara kieku ma jkollhomx l-input tal-għalliema, l-input tal-edukazzjoni. U wkoll is-soċjalizzazzjoni tal-klassi li hija tajba wkoll għas-saħħa mentali. Nispera li bħala Maltin li hija din hija xi ħaġa li tittaqadna l-imħabba tagħna li jitfal tagħna. Aħna naħdmu favorija, biżiet nħallu pajjiż minn li trab bini u traffik, għalmenu inħallulhom l-edukazzjoni li hija d-dritt fundamentali tagħhom. Jiena Sandra minn x'imkien mill-Ingilterra, inselmilkom. Ciao!